Kważi 80% tal-impjegati ħadmu anqas sigħat kaġun tan-nuqqas ta' domanda li ħolqot l-imxija tal-coronavirus filwaqt li terz tal-ħaddiema kienu diġà bdew jaħdmu mid-dar sa minn tmiem Marzu. Din l-informazzjoni ħarġet minn ċifri tal-NSO fejn fost l-oħrajn intqal li kważi 30% tal-ħaddiema f'Malta lejn tmiem Marzu ma kinux qed jaħdmu avolja kellhom impjiegi. L-istatistika uriet li lejn tmiem Marzu kienu biss 62% tal-Maltin li kienu għadhom qed jaħdmu sigħat normali filwaqt li l-ħin medju tax-xogħol fl-aħħar ġimagħtejn tax-xahar imsemmi kien ta' 23 siegħa fil-ġimgħa meta f'Marzu tal-2019 ir-rata medja kienet ta' 37 siegħa fil-ġimgħa. Id-daqqa ta' ħarta li ħadu ċertu impjiegi minħabba l-coronavirus ħassewa ħafna bil-menti konsistenti ta' ħaddiema u negozji li sal-lum kif ninsabu kważi fl-10 ġimgħa ta' din l-emerġenza medika għadhom lanqas biss ħadu ċenteżmu minant il-Gvern. Fit-tbassir tagħha dwar l-andament tal-ekonomija Ewropej, il-Kummissjoni Ewropea tindika li f'Malta d-daqqa ekonomika kaġun tal-pandemija se tkun ta' kważi 6%. Id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali diġà irċieva aktar minn 1350 talba għal benefiċċji tal-qatt minħabba l-effetti tal-kriżi medika.